Johanna Boni tfajla ta' 27 sena tilfet ħajjitha fl-ewwel inċident fatali tal-2016. It-tfajla kienet tissuq mutur Kawasaki li għal xi raġuni li qed trid tkun stabilita mill-investigazzjoni kellu impatt ma' trakk. It-trakk ta' tip mixer kienet jistaq minn raġel ta' 52 sena mill-Meliħa. L-inċident seħħ fi vjal ix-xogħol in-naxxar u l-mara kienet ċertifikata mejta fuq il-post. Sansitra l-ewwel investigazzjonijiet urew li konsegwenza tal-impatt qawwi taret minn fuq il-mutur u spiċċat diversi metri bot. Esperti forensiċi ssejħu fuq il-post biex jassistu fl-inkjesta fil-waqt li x-xufir ta' trakk ittieħed l-isptar kawża ta' xokk qawwi li sofra. Fuq il-post bdew jaslu anke qraba tal-vittma kif ukoll l-arus tagħha li der imbikkem u f'paniku quddiem dik ix-xena makabra li ħaditlu l-persuna li tant kien joż. Ftit mumenti wara li seħħ l-inċident fuq Facebook u esprima l-emozzjoni tiegħu u qal li ma jistax jemmen li ma jista' jagħmel xejn quddiem sitwazzjoni bħal din. Int kontu dejjem se tiqpa l-aqwa ħaġa li qaġrat f'ħajti, qatt min ser tkun minsija u qatt ħadd mhu ser jieħodlok postok. Inti sagrifikajt ħafna u dejjem kont appoġġ għalija f'kull ħaġa li nxtaqt nagħmel. Kawkitem jgħid li se jibqa' jiftakar biss it-tifkiriet tal-isbaħ mumenti u avventuri li għaddew flimkien.